Insellmilkom. Fid-9 siegħa, jiġifieri fit-3 ta' wara nofsinhar, Ġesu miet. Din l-azzjoni liturġika fil-jum tal-Ġimgħa l-Kbira tfakkar il-Passjoni u l-Mewt ta' Ġesu. Hija liturġija drammatika bis-skiet tagħha u bis-sempliċità. Fija 3 partijiet: il-qari tal-kelma ta' Alla, l-adorazzjoni tas-salib u tqarbin. Matula naraw il-qamħa tmut biex tagħti l-ħajja. Naraw l-imħabba ta' Alla ssir konkreta fl-iktar espressjoni għolja tagħha, l-iben ta' Alla li minn rajh jagħti ħajtu għal dawk li jħobb. U Alla bil-passjoni ta' Kristu ibnek u sidna, inti qritt il-mewt u writna minħabba l-ewwel dnub. Aħna l-koll li tnissilna minn Adam. Għatina li nsiru bħal Kristu biex kif ilbisna iġbija tal-bnidem tal-art li minnu tnissilna skont in-natura, hekk ukoll bil-qdusija tal-grazzja nilbsu iġbija tal-bniedem tas-sema bi Kristu sidna. It-tifkira solenni tal-Passjoni tal-Mulej. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Araw, il-qaddej tiegħi jsib ir-risq, jintrefa', jola u jkun il fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna ndixxu minnu għax wiċċu tħassar donnu ma kienx bniedem. U s-sura tiegħu ma kontx tqisa ta' bniedem. Hekk għad jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Qudiemu slaten jagħlqu ħalqhom għax għad jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifhmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-Mulej.
bħal xitla kiber qudiemna u bħal erq minn art nieġfa ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu leh jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mard. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu rafa' fuqu il-mard tagħna, tabba bin-niked tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swad tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna lkoll bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu. U l-Mulej xeħed fuqu il-ħażen tagħna lkoll. Ħaqruh u qata lihom bla ma biss fetaħ fommu, bħal ħaruf meħud tal-qatla u bħal naġa bikma fit minn ġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min qatt jaħseb fuq xortih. Iva, qatt mill-art tal-ħajjin, minħabba fid-dnub il-poplu tiegħu kien midrub u tawh qabar mal-ħżiena u mal-onja difnuh għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ħareġ ebda erq. Iżda l-Mulej għoxbu jaħsbu bil-mart tal-li joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' reparazzjoni. Huwa qatt jara nisel u jitawwal jiemu u rridu tal-Mulej isseħħ bih. Wara t-batija tiegħu qatt jara d-dawl, jixba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika l-qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bieħu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża mal-qalbenin. Għaliex hu offra ruħu għall-Mewt u kien magħdud mal-midinbin. U li neħħa ħtijiet tal-kotra u ndaħal għal-midinbin. Il-kelma tal-Mulej. Fik Mulej jien nisken, ma jkolli qatt għal xiex nitex. Fil-ġustizzja tiegħek salvani, fidejk jien nerħu ruħi, inti ħlisni, Mulej, Alla tas-sewwa. Minħabba l-edewwa tiegħi kollha jien sirt ħaġa ta' min li kasbara. Jitweru l-ġirien tiegħi u min jafni jibża minni. Dawk li jarawni barra jaħarbu minni. Insewni bħal wieħed mejjed, sirt bħal ġarra mkisra. Imma jien fik nittama Mulej, jien ngħidlek, Alla tiegħi int. Fidejk hi xortija, eħlisni min id l-edewwa, min id dawk li jaħduha kontrija.
fid-dawl ta' wiċċek lil qaddej tiegħek, fit-tieba tiegħek eħlisni. Isaħħu u qawwu qalbkom, intom ilkoll li tittamaw fil-Mulej. It-tieni qari mill-Ittra lill-Lut. Ħuti, meta ħananna l-qassis il-kbir li huwa tassew kbir, qassis li daħal fis-Mewt, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder it-tjufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġerrab bħalna f'kollox, minn barra dnub. Ħanersqu mela qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talbu suppliki b'leħenoli u bidmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Il-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam għan-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda dak li jitradih kien jafu l-post, għax Ġesu kien sikwiet jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġema soldati u xi jasses mingħand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u mar bihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu, mar fuqhom u qalilhom. Lil min qegħdin tfittxu? Huma weġbuh. Lil Ġesu ta' Nazzaret. U hu qalilhom. Jiena hu. Ġuda dak li itradih kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena hu u ma resqu lura u waqgħu mal-art. Lil min qegħdin tfittxu? Reġa' staqsihom u huma qalulu. Lil Ġesu ta' Nazzaret. Ġesu weġibhom. Qedtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal. Minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmon Pietru kellu sejf, siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir
u qatalu barra widintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku. Imma Ġesu qal lil Pietru: Erġa' daħħal is-sejf fl-għand tiegħu. Forsi il-kalċi li tani missieri ma nixorbux. Imbagħad is-soldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-ases tal-lut qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħaduh għand Anna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li ta' parir lil-lut ikun jaqbel li bniedem wieħed imut għall-poplu. Xmum Pietru u dixxiplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien midħla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bidħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien midħla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lill-purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet lil Pietru: Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli ta' dan ir-raġel? U weġiba: Le, minix. Il-qaddejja u l-ases kienu kebsu n-nar mill-faħam għax kien il-bart u għadu hemm asħana. U Pietru wkoll qatt magħhom asħana. Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxipli u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu: Jiena tħaddit fil-beraħ quddiem kulħadd. Għallimt dejjem fis-sinagogi u fit-tempju fejn jinġabru l-lut kollha. U bil-moħħbi ma qed xejn. Għalfejn qiegħed tistaqsi lili? Staqsi lil dawk li semgħuni x'għedtilhom. Huma jafu x'għedt. Kif qalek, wieħed mill-ases li kien ħdejh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu u qal: Hekk twieġbu lill-qassis il-kbir? Ġesu qallu: Jekk kienet xi ħaġa mhix sewwa urini fejn. Imma jekk qed tissewwa, għaliex terfa' jdejk fuqi? Imbagħad Anna bagħat lil Ġesu marbut għand Kajfa, il-qassis il-kbir. Xmum Pietru mela kien qiegħed hemm masħana u qalulu: Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu? Imma hu ċaħad u qal: Le, minix. Wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu widintu qal: Mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġinien? Pietru ċaħad għal darba oħra u minnu fih idden is-serdut. Imbagħad ħadu lil Ġesu mingħand Kajfa għall-pretorju. Kien filgħodu kmieni. Huma ma daħlux fil-pretorju għax ma ridux jitnibsu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għajt. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom: X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? U huma weġbuh: Li kieku dan ma kienx raġel ħażin, aħna ma konniex nagħtuh f'idejk. Pilatu qalilhom: Ħuduh intom u ġġudikaw intom skont il-liġi tagħkom. Imma l-lut qalulu: Aħna m'għandna seta' noqtlu lil ħadd. Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu imut. Pilatu reġa' daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu u qallu: Inti s-sultan tal-lut? Ġesu wieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok? Jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: Mela jien ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk f'idejja. X'għamilt? Ġesu wieġeb: Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-ases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ningħatax f'idejn il-lut. Imma ta' bilħaq, saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela inti sultan? U Ġesu wieġeb: Inti qiegħed tgħidu, jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni.
Pilatu qallu U l-verità x'inhi? kif qal dan, reġa' ħareġ quddiem il-lut u qalilhom. Jiena ma nsib ebda ħtija fih. Issa intkom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed flejt. Tridu nix neħilsilkom lis-Sultan tal-Lut. Hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu. Mhux lil dan imma lil Barabba. Dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-suldati nisġu kuruna tax-xewk u qedu ilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew ġejjin qudiemu u jgħidulu. Islim għalik, ja Sultan tal-Lut. U bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra, Pilatu ħareġ barra jgħidilhom. Araw, se nġibulkom quddiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jiena ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra, liebes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom. Arawh, hawn l-bniedem. X'ħin rawh il-qassisin il-kbar u l-ases bdew jgħidu u jgħidu. Salbu, salbu. Pilatu qalilhom. Ħuduh u salbuh intom, jien ma nsib ebda ħtija fih. Il-lut weġbuh. Aħna għandna liġi u skont din il-liġi għandu jmut għax għamel lilu nnifsu bin Alla. Meta sema dan, Pilatu aktar besa. Reġa' daħal fil-pretorju u qal lil Ġesu. Int mnejn int? Imma Ġesu ma wieġbu xejn. Għalhekk Pilatu qallu. Li ma tkellimx, ma tafx li jiena għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta nsalbek? Ġesu wieġbu. Ma kien ikollok ebda seta fuqi kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk min ta' li fidejk għandu ħtija akbar. Minn dak il-ħin il-qudiem, Pilatu beda jfittex kif jeħilsu. Imma il-lut issuktaw jgħidu u jgħidu. Jekk teħles lil dan, tiksira ma' Ċesri, għax kull min jagħmel lilu nnifsu sultan ikun qed jieħodha kontra Ċesari. Meta semagħhom jgħidu dan, Pilatu ġieb lil Ġesu barra u qiegħdu fuq sedja għolja, fil-post imsejjaħ li Tostrotos, bil-ludi Gabbata. Kien jum it-tħejjija tal-Għid għal ħabta tas-sitt sija. Pilatu qal lil-lut. Arawh is-sultan tagħkom. Dawk infexxew jgħidu. Għal-Mewt, għal-Mewt, salbu. Pilatu qalilhom. Jien se nsallab lis-sultan tagħkom? Imma l-qassisin il-kbar weġbuh. Aħna m'għandniex sultan ħlif lil Ċesari. Fl-aħħar tawulhom f'idejhom biex isalbuh. U huma ħadu lil Ġesu. Ġesu refa s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kitba u waħħalha fuq is-salib. Fiha kien hemm miktub: Ġesu ta' Nażaret, is-Sultan tal-Lut. Din il-kitba rawha ħafna Lut għax il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt u l-kitba kienet bil-ludi, bil-Latin u bil-Grik. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu. Ma kienx imissek tikteb is-Sultan tal-Lut, imma dan qal jiena s-Sultan tal-Lut. Pilatu wieġeb. Issa li ktibt, ktibt. Wara li salbu lil Ġesu, is-suldati ħadu l-ilbies tiegħu u qasmuh f'erba', sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika, din kienet libsa blaħjata minsuġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu: Ma nqattawiex
iżda nitfgħu x-xorti għaliha u lil min tmiss jeħodha. Dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid: ħwejġi qasmu bejniethom u għalli l-bistijaj tefgħu x-xorti. U dan ta' bilħaq għamluh is-suldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ l-ommu lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu: Mara, hawn ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: Hawnhi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Wara dan Ġesu, bil-issa kien jaf li kollox kien mitmum, biex isseħħ l-Iskrittura qal: Għandi laċċ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħall, huma xarbu sponża bil-ħall, waħluha ma' qasba tal-issoħu u resqu ilu lejn ħallu. Kif Ġesu ħall qal: Kollox hu mitmum. Imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-tħejjija tal-Għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt l-iġsma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-iġsma. Għalhekk ġew is-suldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-suldati nifitlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn rabajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna u jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temmu. Għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid: Ebda waħda minn għadmu ma jkissrulu, u hemm ukoll kitba oħra fl-Iskrittura li tgħid: huma qed iħarsu lejn min nifdu. Wara dan, Ġuseppi minn Arimatija li kien dixxiplu ta' Ġesu bil-moħħbi, għax kien jibża minn Lut, maru talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u hu ġie u ħa il-ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu dak li qabel kien mara Ġesu bil-lejl u ġib miegħu taħlita ta' mor u sabbara tiżen xi 100 libra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kebbewh bil-faxex tal-għażel bil-fwejjaħ kif soltu jagħmlu l-Lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien, u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qiegħdu lil Ġesu għax kien jum it-tħejjija għall-Lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-kelma tal-Mulej. Tiftier lilek Kristu.
Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu leħ, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Dawn il-ġranet, dawn il-kelmiet ta' Ġesu għandhom profezija qawwija. Ġejjin mill-ktieb ta' Iżajija u japplikaw għal Ġesu b'mod straordinarju tant li l-ewwel insara huma jaqraw il-profezziji ta' Iżajija kienu jarfu dak li ġara mill-Mulej. Bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Illum il-ħsieb tiegħi imur lejn 350 persuna li ntlaqtu mill-barda tal-COVID-19. Il-ħsieb tiegħi imur lejn iż-żewġ vittmi li din il-marda diġà ħasdet. Il-ħsieb tiegħi imur lejn kull min f'dawn iċ-ċirkostanzi ta' ansjetà, ta' inċertezza, ta' dlam, jistaqsu l-mistoqsija li staqsa Ġesu stess fuq is-salib. Meta uża l-kliem tas-Salm 22. Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Il-mistoqsija li ħafna nies iħossu fil-qalb tagħhom hija fejn hu Alla f'da kollu? Hija domanda ġusta, leġittima. Ir-risposta għaliha hija diffiċli. Għaliex Alla mhuwiex il-bogħod. Alla f'dawn iċ-ċirkostanzi huwa magħna u wieħed minna. Bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Dan hu li ben ta' Alla imsallab għalina. Aħna żebilnieh, sallabnieh. Kif jgħid il-profeta Iżajija fl-ewwel qari li smajna llum, għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna il-fejqan tagħna. Il-profezija ta' Iżajija tħares lejn il-Mulej, lejn il-qaddej ta' Alla, mislub u titkellem dwar saħħa u fejqan. Illum nitolbu li għal pjagi divini tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, il-Passjoni tal-Mulej tkun għalina għajn ta' saħħa u fejqan. Il-Mulej oġbu jaksu bil-mart, talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni, huwa qatt jara nisel u jtawwa l-jiemu, u r-rieda tal-Mulej isseħħ bih. Wara d-tbatija tiegħu qatt jara d-dawl, jixba' bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bieħu. Aħna inħarsu lejn il-Mulej kruċifiss illum ejjew ukoll ma ninsewx din il-profezija li titkellem dwar id-dawl, is-sebħ, li titkellem dwar il-fwieħa ta' bidu ġdid. Ir-rakkont tal-Passjoni skont San Ġwan jispiċċa b'ammont kbir ta' ħwawar, ta' sabbara, ta' fwieħa. U San Ġwan jgħidilna l-lut kien jużawu mad-difna
Dawn iġibhom Nikodemu, dak li ltaqa' ma' Ġesu fid-dlam. U Ġuseppi ta' Arimatea ipoġġi lill-Mulej il-ġisem tiegħu f'qabar ġdid, ġo ġnien. Il-fwieħa tas-sabbara, il-ġnien li fih jindifen il-Mulej huma diġà sinjal ta' bidu ġdid, ta' rebbija ġdida. Aħna naduraw il-Mulej illum imsallab għalina, ejjew inħarsu lejh, merfuħ il-fuq u minnu nieħdu il-fejqan tal-pjagi kollha tar-Ruħ tagħna. Filwaqt li ntolbu il-grazzja tal-fejqan u l-ħarsien għal pajjiżna u għad-dinja. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, in permezz ta' Ġesu Kristu rejt il-glorja tiegħek lill-ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħnina tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Nitolbu wkoll għall-Papa Franġisku biex il-Mulej Alla tagħna li jaslu bħala jisqof jħarsu jsommu qawwi u sħiħ għall-Knisja mqazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu qaddis ta' Alla. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, li l-ħaq tiegħek u s-sis tal-ħolqien kollu, fil-ħina tiegħek isma' t-talb tagħna. Ħares bitjiba lill-Papa mażul għalina u bis-seta tiegħek mexxi lill-poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħt dan il-qasis il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Għal-fidili kollha ta' kull ordni u grad. Nitolbu wkoll għall-Arċisqof tagħna Charles, għall-isqifijiet u l-presbiteri u djakni kollha, għall-ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, l-Ispiritu qaddis tiegħek iqaddes u jmexxi lill-ġisem kollu tal-Knisja.
Għati widen għat-talb u umli tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grat bil-grazzja tiegħek jaqduk f'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Għal-katekumeni nitolbu kol għal-katekumeni biex il-Mulej Alla jħenna li jomu jiftħilhom qalbhom, jagħtihom il-maħfra ta' dnubithom bil-mamudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek buliet ġodda, għaw il-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna, għatihom tweli ġdid bil-mamudija u l-qaħħom fost l-uliet adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Għall-għaqda tal-insara nitolbu kol għal-ħutna kollha li jemmnu fi Kristu biex il-Mulej Alla tagħna jagħtihom li jħabirku għall-verità u jiġmhom u jħarishom fil-Knisja waħda tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tiġma' flimkien lil uliedek imxerda biex iżommhom maquda bejniethom. Fil-ħina tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek, għaqqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'mamudija waħda u orbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Għallut nitolbu kol għallut li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma tal-Mulej Alla tagħna, jagħtihom il-Mulej li jimxu l-qudiem fl-imħabba ta' ismu u l-fedeltà mal-patt tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tajt il-wedid tiegħek lill-Abraham u l-nislu, il-qabittieba t-talb tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistoqlu jasal għal-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Għal dawk li ma jemnux fi Kristu nitolbu kol għal dawk li ma jemnux fi Kristu biex l-Ispirtu Santu jagħtihom id-dawl u ma wkoll isseħħilhom jidħlu fi triq tas-salvazzjoni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, nitolbuk għal dawk li ma jemnux fi Kristu, imma jgħixu ħajja sinċira quddiemek, għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u li aħna nħobbu dejjem iżjed lil xulxin u nifirħu li nifhmu sewwa l-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Għal dawk li ma jemnux f'Alla nitolbu kol għal dawk li ma jarfux lill-Alla biex b'qalb sinċira jfittxu dak li hu sewwa u jistħoqilhom jisibu lill-Alla nnifsu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int ħlaqt il-bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk sa ma jsibuk u jistrieħu fik. Għamel lil-kol kemm huma minkejja tfixkil u n-naqqasijiet ta' kull xorta, jifhmu s-sinjali tal-ħniena tiegħek
u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fik biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna lkoll bi Kristu Sidna. Għal-mexxejja tal-pajjiż. Nitolbu wkoll għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-Mulej Alla tagħna jmexxi l-fema u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu. Għall-paċi u l-ħelsien tas-sew ta' kulħadd. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli. Ħares bid-diba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta' jigvernawna u bil-grazzja tiegħek għamel lil popli kollha tad-dinja ikollhom rizq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Għall-imġarbin. Nitolbu ħuti Jesis lill-Alla l-missier li jista' kollox biex jisaffi d-dinja minn kull tarim qarrieq, ibiet il-mart, jeqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsiet, jħolli rebit tal-jasar, jagħti vjaġġ tajjeb lil min isifer, reġġa' lura lil min umbiet minn daru, lil morda jroddilhom saħħithom u jagħti s-salvazzjoni lil moribondi. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġġ tal-imniktin, qawwa tal-imħabtin, ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrib u għamel lil bnedmin kollha jifirħu li fih tiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Għal dawk kollha li qegħdin ibatu f'dan iż-żmien ta' pandemija. Nitolbu wkoll għal kull min qed ibati b'konsegwenza tal-pandemija li laqtitna f'dan iż-żmien biex il-Mulej Alla tagħna jagħti s-saħħa lil morda, il-qawwa lil dawk li jieħdu ħsiebhom, il-faraġġ lil familji mnikta u s-salvazzjoni ta' dejjem lil dawk li jmietu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għajnuna waħdanija d-djufijiet tal-bnedmin, bil-grazzja tiegħek ħares biħnina lejn il-qagħda mnikta li wliedek kollha qed isofru minħabba din il-pandemija. Taffi l-uġieħ lil morda, għati l-qawwa lil dawk li jieħdu ħsiebhom, ilqa' fis-slim tiegħek lil dawk li mietu, u kemm idum dan iż-żmien ta' għawġ, għatina nitolbuk li jkun jistoqilna li kulħadd isib il-faraġġ fil-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. الصليب لفوق عجم صلى
is-Salvatur tad-dinja. Salib li fuqa ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Salib li fuqa ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Nixtieq nistieden lil kull min qiegħed isegwina permezz tat-televiżjoni, tal-internet, tal-mezzi tax-xandir biex dan il-mument nagħmlu att ta' adorazzjoni lil-għoda għażiża tas-salib li fuqha ġie msallab Kristu. Nadurawk o Ġesu mberkuk, għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Nadurawk o Ġesu mberkuk, għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Nadurawk o Ġesu mberkuk,
għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti fdejtna bil-mewt qaddisa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għal-ħajja. Ibqa' ħares fina dan l-emil tiegħek ta' ħniena biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna.
Dan il-poplu tiegħek Mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek b'tama sħiħa fil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ixħed fuqu kotra ta' barka u għatih il-maħfra u l-faraġ. Qawwih fil-fidi mqazza u wettqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. L-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej tintemm hawnhekk. Jiena nistedinkom tkunu magħna fis-6:30 għal Via Crucis biex flimkien inkomplu nirriflettu fuq il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu, Iben Alla li minn rajh jagħti ħajtu għalina. Min djarkom nistedinkom issegwu t-test u t-talb tal-Via Crucis fuq il-website tal-Arċidjoċeżi ta' Malta, knisja.mt, jew fuq soter.knisja.mt. Inkunu magħkom fis-6:30 għat-triq tas-Salib, immexxija minn Monsignor Arċisqof Charles Xikluna. Insellmilkom.